Inkjesta amministrattiva li saret mill-Ministeru tal-Intern immexxi minn Glenn Bedingfield ikkonfermat li ġew identifikati nuqqasijiet fil-proċeduri operazzjonali relatati mal-użu ta' apparat elettroniku fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Iżda r-rapport sħiħ tal-inkjesta inżamm moħbi u ma ġiex ippubblikat. Il-każ huwa dwar il-famuż laptop li kien intuża fil-ħabs minn tal-Maksar, laptop li bih aċċessa l-internet. Fi stqarrija ntqal li l-inkjesta stabilixxiet li l-priġunier involut kien ingħata permess juża laptop fiċ-ċella tiegħu f'Mejju tal-2024. Skont il-proċeduri fis-seħħ f'każijiet bħal dawn il-USB ports għandhom jiġu siġillati u l-konnettività tal-Wi-Fi diżattivata. Mill-investigazzjoni rriżulta li f'xi stadju inkissru dawn ir-regolamenti meta tneħħew b'mod abbużiv is-siġilli u bekk il-priġunier seta' jagħmel użu mill-internet. Analiżi preliminari tal-laptop urid ukoll li fuqu kien hemm numru konsiderevoli ta' films pornografiċi li kienu tniżlu mill-internet. Konferma tal-istorja li kienet ippubblikata minn Net News illi f'Ġunju li għadda kien żvela li dan il-laptop kien qed jiġi użat minn Adrian Agius, magħruf bħala tal-Maksar. Il-Partit Nazzjonalista kien insista li tiġi appuntata inkjesta maġisterjali, iżda il-Gvern għażel li jmur għall-inkjesta amministrattiva biex issaqal li r-rapport ta' din l-investigazzjoni se jinżamm mistur.